Hey, Gordon Attart, nerġa' nilqakom għal tutorial ieħor ta' PeopleString. Mela, illum ħanurikom kif f'PeopleString tista' tilab u tirbaħ. Mela, ħanurikom affarijiet importanti kif inti kuljum tista' tella il-punti tiegħek, il-people points, dak li ngħidulhom people points f'PeopleString, kuljum waqt li tagħmel l-attività tiegħek qed tuża l-użu tal-internet. Mela, inti tista' tisserċja fil-Google bar li għandek hawnhekk, nagħmlu mod. Nikbu Malta, li aħna Maltin, u tafas go. Qabel ma nafas go, kif qed taraw fin-nofs hawnhekk, punti għandi 7585, xi nisserċja jena nagħmel logo tixtif li Google tara ċertu sites li huma relatati ma' Malta. X'nerġa' mmur back jiena u nagħmel refresh minn 585 tagħna 10 punti 10 people points ġena 7595. Metodu ieħor kif tista' tieħu l-punti minn fejn anzi tista' tieħu l-punti huwa billi tmur mailbox cashbox hawnhekk tikklikja tarġa' tmur home sempliċi u hawnhekk tagħna iktar punti għaliex għax minn 7595 ġejna 7605. Minn fejn tista' tieħu iktar punti għandha iktar. Mela, tista' tagħmel tiċċekkja l-email ta' PeopleString, bħalma ngħidilkom dejjem iċċekkjawh għax ovvjament kemm il-PeopleString stess kemm anka oħrajn li jużaw PeopleString jistgħu jibgħatulkom messaġġi u ovvjament email li ovvjament tiċċekkjahom biex tara x'ibgħatulkom. Mela, tikklikja fuq PeopleString mail fuq il-pupu nikkaw messaġġi mullura ma refresh il-paġna u hekk tagħna 10 punti oħra kif qed taraw 7615. Mela, metodi oħra huma tista' tagħmel create a dream tal-Crazy Dream li għedtilkom iktar qabel f'tutorial tal-kif tikkonnektja Facebook ma' PeopleString u ovvjament tista' ukoll tkabbar il-punteġġ tal-people points tiegħek billi tiċċekkja l-Facebook billi eżempju ġenerikom Facebook hawnhekk social network tikklikja bum u daħlek direttament fuq Facebook kif taraw immur lura do refresh jew home għanek ma tannix punti mela bil-Facebook ma jittikx punti just bil-mails jittik il-punti però ġiex labit interessanti li żgur jogħġbukom dawn ġew introdotti milux grazzi għal PeopleString. Mela l-ewwel waħda li ħanurikom illum hija tiġib l-isem ta' People Lotto. Bażikament hija scratch and win kif forsi iktar familjari għalikom. Mela, din hija People Lotto kif qed taraw hawnhekk, nikklikja fuqha. Li tagħmel inti tiscratchja u tqabbel tlieta mis-sitta li għandek hawnhekk. Nagħmel l-scratch tiegħi. Din ovvjament din hija logħba li tista' tagħmel kull 4 sigħat. Jiġifieri hawnhekk jien rbaħt 10 people points mill-scratches li għamilt. Din l-logħba tista' tagħbak vetjelek hawnhekk ara għandek free ticket kull 4 sigħat tiscratchja tista' tirbaħ sa 1000 people points li ġanaf minn rebaħhom mhux darba anka darbtej. Jiġifieri huwa ta' interess li tilabuha kull meta tistgħu, ovvjament wara kull 4 sigħat.
Logħba oħra interessanti nafsu home hawnhekk hija il-logħba ta' spin wheel tafas fuq play games kif rajtuni nagħmel. Mela, qabel nispjegalkom tal-people string prize wheel, l-spin wheel aħna nsibuha, hemm logħba oħra li ħanurikom wara. Logħba oħra li tista' tkun ta' interess ukoll, però jiena ma tantx nilagħba għaw min jilagħba jmur tajjeb fiha, hija logħba tal-guess which hand u inti tilab il-people points, tista' tirdupjhom, tista' tnaqqashom. Issa nispjegalkom wara li nurikom il-people string prize wheel. Mela, il-people string prize wheel inti kollok free spin kuljum, tista' tgħid, però ikollok iktar spins. Kull persuna diretta li ikollok inti li inti tirreferi bil-referral link ta' people string tiegħek, inti ikollok spin. Ġifieri, nirġa' nispjegalkom. Kull persuna nagħmlu mod jiena qed lil ħija u hija daħal mill-referral link tiegħi u beda juża people string, jiena people string ħatatini spin extra. Jiġifieri għandek iktar ċans ittella jew people points jew anke saħansitra l-ogħla prezz li tista' tirbaħ f'cash fi flus, ċoe hija $100 li huwa ammont sabiħ ħafna. Għandek ħafna, għandek $25, għandek ħafna punti. Tittanta xortik u mbagħad tara xi tik. Mela, jiena nafas l-spin hekk. U jiena kif rajtu irbaħt 20 people points mill-spin tiegħi. Hawnhekk qed l-status ovvjament tal-spins li jiena għamilt il-ġurnata ta' qabel. U riżultati wkoll ta' kemm għamilt ovvjament dik il-latest li inti għamilt. Mela, morru lura u nurikom tal-logħba l-oħra, l-aħħar logħba llum li hija guess which hand. Mela, morru lura tafas play games. Guess which hand. ħanilagħba biex nurikom kif tintlab. Mela, hawnhekk jgħidlek jispjegalek ovvjament kif tilagħba. Tilab il-bet tiegħek, tilab 10, 25, 35 jew 50 people points, tibbitja u tara jekk taqtax timidej. Mela, li tibbitja ta' hawnhekk nagħmlu mod nafsu 10 people points u ħanajt li ra fix-xelluk u jiena qtajt. Ovvjament tista' tilab kemm trid, tista' tilab kemm people points trid ta' goss ta' kulħadd. Jiena ngħidlu no. U nekk ġiġibek home. U ovvjament żidilna il-punti, iżidek il-punti fil-people points hawnhekk. Dak kollox għal dan it-tutorial kif tilab u tirbaħ ma' people string. Jiena narakom f'tutorial li jmiss interessanti ieħor kif inti tista' tuża people string u l-ads revenue taqla l-flus. Jiena Gordon Attard, narakom.